Fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta niżlet l-ewwel titjira tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru tal-Irlanda Aer Lingus. L-ewwel titjira waslet permezz ta' titjira diretta mill-kapitali Irlandiża Dublin. Din it-titjira l-ġdida se topera 3 darbit fil-ġimgħa. B'dan is-servizz il-ġdid mistenni jżid it-turiżmu, anki dak ta' kwalità. Dwar dan is-servizz il-ġdid ikkumenta l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, Carlo Mikallef. Dawn it-titjiriet ta' Aer Lingus se nkobbru t-turiżmu mis-suq Irlandiż li huwa suq importanti għal pajjiżna, suq li jirrendi għal pajjiżna, kif ukoll niftħu rotot ġodda għas-suq Amerikan u suq Kanadiż. Fil-fatt Aer Lingus itir għal 15 l-ajruport ġewwa l-Istati Uniti kif ukoll 2 ajruporti oħra fil-Kanada. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo sostna li dan huwa parti mill-pjan tal-Gvern li pajjiżna jkompli jattira turisti ta' kwalità is-sena kollha.